Ejjew noħolqu kultura dinjija ta' rispett u dinjità għall-benefiċċju tan-nies kollha tad-dinja. Dan il-messaġġ ewlieni tal-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca f'konferenza tal-UNESCO bit-titlu UNESCO's Soft Power Today – Fostering Women's Empowerment and Leadership. Il-President innotat kif fil-miri għal żvilupp sostenibbli tal-UNESCO hemm li sas-sena 2030 tkun spiċċat kull forma ta' diskriminazzjoni abbażi tal-ġeneru u t-tisħiħ tal-pożizzjoni tan-nisa u l-bniet. Dan tenniet għandu jsir b'determinazzjoni u kuraġġ. Sostniet li dan isir billi tkun ikkonfrontata l-patriarkija u l-oppressjoni patriarkali, prattika li ħafna drabi hija parti mis-soċjetajiet tagħna u li l-koll ġieli mingħajr ma nirrealizzaw nipparteċipaw fiha. Għaldaqstant irridu nimxu flimkien, irġiel u nisa, biex nindirizzaw din is-sistema inġusta ta' poter u tkun sfidata l-viżjoni magħluqa tal-maskulinità li tħaddan il-patriarkija u nħadnu il-kompassjoni u l-umanità. Il-President tenniet li għandhom jintemmu l-mentalitajiet magħluqin fosthom dwar l-irwoli tan-nisa u rġiel fis-soċjetà. Innotat fost oħrajn il-gender pay gap, differenza fi ħlas bejn nisa u rġiel għall-istess xogħol, u kif xogħlijiet storikament assoċjati man-nisa bħal fl-edukazzjoni u ch-childcare għandhom salarji meqjusa baxxi. Innotat kif rapport tal-World Economic Forum sostna li bil-pass li nqabad irridu 170 sena biex tinkiseb ugwaljanza ekonomika bejn il-ġeneri. Dan fl-istess waqt li llum l-irġiel għadhom jokkupaw il-parti l-kbira tal-pożizzjonijiet ta' poter. Għaldaqstant il-President tenniet li rridu noħolqu spazji għal dialogu u rispett fejn tikber il-parteċipazzjoni tan-nisa u dawk kollha marginalizzati fis-soċjetà. Saħqet li ċertu attitudnijiet kulturalment aċċettati jagħmlu ħsara mhux biss lil nisa u bniet imma anke lill-irġiel u s-subien bħal kultura macho u kultura aggressiva. Il-President tenniet li temmen li biex jinkisbu dawn il-miri huma wkoll l-irġiel li għandhom jitkellmu kontra ideat u azzjonijiet patriarkali, għaliex il-koll għandna x'niksbu minn dan. Ir-rwol importanti ieħor huwa tal-mezzi tax-xandir li ma jsaħħux ideat u stereotipi patriarkali fosthom bl-oġġettifikazzjoni tal-mara u bit-tnaqqis tal-gravità fil-mod kif inħarsu lejn il-vjolenza. Għalhekk saħqet għal ħidma konġunta, partikolarment fl-edukazzjoni. Dan biex ma jkunux ittollerati l-vjolenza u l-oppressjoni patriarkali u bekk tinħoloq kultura dinjija ta' rispett u dinjità għall benefiċċju tan-nies tad-dinja kollha.